Robert Abela indirizza il-medja l-ewwel darba minn meta qeleb lil Chris Fern fit-tellieqa biex isir mexxej tal-Partit Laburista u eventwalment Prim Ministru. Il-ġurnalisti preżenti staqsew bosta mistoqsijiet fuq temi li direttament jolqtu lill-poplu Malti, l-aktar dwar il-kriżi li jinsab fiha pajjiżna, kriżi li waslet kawża ta' nuqqas ta' azzjoni tal-Gvern Laburista immexxi minn Joseph Muscat. Iżda għas-suċċessur tiegħu, is-sitwazzjoni f'Malta hija biss diffikultà. Lanqas insejħilha kriżi, nsejħilha li kien hemm diffikultajiet li għaddi minnhom kull gvern. Madankollu u ammetta li l-ħidma tal-Gvern naqset minħabba ċirkostanzi li kulħadd jaf x'inhuma. Hija realtà li f'daw l-aħħar ġimgħat il-ħidma tal-Gvern naqset xi ftit minħabba ċirkostanzi li kulħadd jaf dwarhom. Kien għalhekk illi l-ġurnalisti staqsew rigward il-futur tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali. Deċiżjonijiet oħrajn ser inkun qed inħabbarhom fil-waqt opportun. U hawn il-Prim Ministru tkellem dwar kif jemmen li għandhom ikunu l-investigazzjonijiet. Inutli jkollok saltna ta' dritt b'saħħitha u mbagħad ma jkollokx l-infurzar u għalhekk nemmen ukoll f'investigazzjonijiet li huma b'saħħithom. Għamel ukoll appell il-Kummissarju biex juża l-odda kollha biex issir ġustizzja. Dan meta ntqal li sissa il-Pulizija rrifjutaw l-għajnuna tal-FBI biex jinstab il-mobile ta' Keith Kembri. Kummissarju tal-Pulizija jrid jagħmel xogħlu u jrid jagħmel xogħlu bl-aktar mod diligenti. Jiena m'iniex informat dwar l-investigazzjonijiet, mhux xogħol li nidħol fl-investigazzjonijiet, dak inħallihom għall-Kummissarju tal-Pulizija, però nagħmel dan l-appell iva l-investigazzjonijiet iridu jsiru bir-reqqa. Robert Abela baqa' jinjora l-mistoqsija rigward l-ispiża f'pagi ta' dan il-kabinett mażul minnu li sattelet fuq €1.5 fis-sena. L-ispiża nassumi li meta tħares lejn il-paga u l-karozzi u eċetera, eċetera, hija ikbar din id-darba mill-kabinett bil-konsulent u issa mingħajr il-konsulent, le? Ibqa' ċert illi l-ħidma ta' dan il-kabinett se tkun l-aktar waħda effiċjenti u produttiva fl-istorja ta' pajjiżna. Naħseb illi qed inwieġbek dan int mhux il-kwistjoni tagħnu, ir-riżultat. Wieħed irid jistenna u jara x'ser ikunu r-riżultati ta' Gvern Laburista li issa għandu rekord ta' 17 il-Ministru fost is-26 li jiffurmaw il-kabinett ta' Robert Abela.